Ġnien tfal ir-raħal fl-imqabba tinbidel f'faċilità għall-eżerċizzju fiżiku grazzi għal nefqa ta' 25,000 € li minnha se jibbenefikaw b'mod partikolari t-tfal u l-ġenituri tagħhom. Ix-xogħlijiet inkludew tagħmir sportiv kif ukoll tisbieħ mal-ġnien kollu. Il-Ministru għall-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli qalet li dan il-ġnien se jkun strumentali fiż-żamma ta' ħajja sana u li kull investiment f'saħħet il-poplu jiswa mitqlu deb u l-Gvern mhux se jżomm lura milli jibqa' jagħmel dan. Irridu li fil-qalba tal-irħula tagħna ġonna u spazji miftuħa, spazji ta' rekreazzjoni jagħtu opportunità għal aktar attività fiżika għat-tfal kif ukoll għal dawk li jgħixu f'dawn l-irħula tagħna. Il-proġett ta' 25,000 € fl-imqabba se jkun qed jagħti dak in-nifs importanti favur l-isport. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Green qal li dan il-proġett huwa parti minn kull ta' proġetti li l-Gvern qiegħed iwettaq bilan li jinvesti fil-familji Maltin u Għawċin. Mudin naraw investiment simili ġewwa l-imqabba fejn permezz ta' ħidma bejn propju segretarjat il-Ministeru u anke l-Kunsill Lokali qegħdin naraw investiment fin-nies li minnu ħajbenefikaw il-familji u t-tfal u żgħażagħ tal-akwati. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marco Tajja spjega li Sport Malta qed twettaq il-missjoni tagħha billi taħdem jitfit ma' Kunsillu Lokali biex tgħin il-pubbliku ġenerali isib spazji miftuħa biex jitħarreġ qrib id-dar. Il-missjoni ta' Sport Malta hija dik li insaħħu l-komunitajiet permezz ta' eżerċizzju fiżiku għalhekk il-ġnien tal-lum li nfetaħ hawnhekk fl-imqabba huwa eżempju ċar. Is-Sindku tal-Imqabba Umar Farrugia saħaq li b'dan l-investiment qed nagħtu lura l-ħajja lil ġnien tfal ir-raħal. Illum qegħdin nerġgħu nagħtu l-ħajja lil ġnien tfal ir-raħal. Spazju ieħor rekreattiv li tfal iż-żgħażagħ. L-adulti u kif anke l-anzjani jistgħu jagħmlu użu minn dan il-ġnien illi qed iservi ta' attività fiżika wkoll b'dawn l-equipment il-ġdid u play area tfal li jista' jgawdi minnha kulħadd.